Qed ikompli joħroġ biċ-ċar kif il-Partit Nazzjonalista jista' jagħmel differenza fuq livell Ewropew u jkun vuċi b'saħħitha. Sostnew dan ix-Shadow Ministers Beppe Fenekadami u Derin Karabot waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret il-ġimgħa filgħodu fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Propju l-għada li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kompla jħares l-interess ta' pajjiżna fuq livell Ewropew. Beppe Fenekadami spjega li matul dan is-summit tal-Partit Popolari Ewropew ġew diskussi diversi materji bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ipperswada lil mexxejja preżenti sabiex jinkludi emendi li jħarsu l-interessi ta' pajjiżna. Huwa semma li bil-kisbiet li jagħmel Bernard Grech kompla joħroġ il-kuntrast bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Kien il-mument fejn aħna ninsistu fisem Malta, aħna ninsistu fl-interess ta' Malta illi dawn il-żewġ prinċipji jiġu imħarsa. U iva fil-komunikat aħħari tal-grupp tal-Parlament Ewropew ġie assigurat illi n-neutralità ta' Malta għandha tiġi mħarsa fi kwalunkwe sitwazzjoni li kif tiżviluppa fil-ġimgħat, fix-xhur, possibilment fis-snin li ġejjin, u ġie assigurat ukoll illi Malta jibqa' jkollha leħen daqs l-ikbar daqs kull membru fl-Unjoni Ewropea. Minnaħa tiegħu ix-Shadow Minister Derin Karabot fakkar fl-inkonsistenza minnaħa ta' Roberta Bela, Prim Ministru li Malta jgħid mod u fi Brussell jagħmel l-oppost. Dan is-diskors qednieh 3 xhur, snin ilu u nibqgħu ngħiduh sal-lum. U dik hija l-konsistenza. Dik hija li għandha bżonn Malta, il għaliex meta aħna qegħdin nitkellmu bħala pajjiż neutrali, in-neutralità il-Partit Nazzjonalista jemmen fiha, jinsisti fuqha, però wkoll nibqgħu ninsistu fir-rigward tas-sigurtà u d-difiża ta' Malta fl-aħħar mill-aħħar. Meta inti għandek investiment fis-sigurtà u fid-difiża, qed tinvesti fin-nies tiegħek, qed tinvesti fis-serħan il-moħħ. Intant matul il-konferenza l-kellima sostnew li l-Partit Nazzjonalista jemmen fin-newtralità ta' pajjiżna u se jaċċerta li l-interessi tal-poplu Malti u Mawċi jiġu mħarsa fuq livell nazzjonali kif ukoll fuq livell Ewropew.